Fil-lejl ta' bej ħames ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira ħadu sem numru rekord ta' nies fil-mixja annwali b'ġest nobbli b'risq Puttinukers. Fi-stqarrija minn Puttinukers tħabbar li aktar minn 10,000 persuna ħonqu l-pjazza l-Mellieħa mill-post fejn bdiet il-mixja għal ħabta ta' nofs il-lejl. Il-mixja għaddiet imbagħad mix-Xemxija mill-bypass ta' San Pawl il-Baħar mill-Pjazza tal-Mosta minn Ħallija il-wied ta' Birkirkara mill-Imsida minn quddiem il-kwartieri tal-Pulizija u intemmet fuq il-fosos tal-Furjana. Ma' dawn in-nies kollha ingħaqad il-Prim Ministru u mexxejla purista Robert Abela. Fuq Facebook, Dr. Abela ippubblika ritratt ma' Joseph Vella missier iż-żagħżugħ Jake Vella. Puttinukers f'din l-istqarrija qalet li tul it-triq tqassam l-ilma għall-parteċipanti kollha u 180 kaxxa larinġ huma irringrazzjaw lill-volontiera kollha u lil kull min ħadem bla wafqien biex din il-mixja saret u kienet suċċess.